L-istaġun tal-festi f'pajjiżna laħaq il-qofol tiegħu l-erba' hekk kif pajjiżna ċċelebrat il-festa ta' Santa Marija li qiegħda tiġi ċċelebrata f'7 parroċċi, 6 f'Malta u waħda f'Għawdex. Din is-sena Net Television qed ixandar il-festa ta' Santa Marija mill-Mosta fuq il-programm Forċina. Net News żar din il-festa fejn segwa l-marċ ta' filgħodu. Min barra li Santa Marija hija festa pubblika, tiġi ċelebrata kull sena fil-Mosta, fil-Qrendi, fl-Imqabba, f'Ħalaxaq, fil-Gudja, f'Ħattart u fir-Rabat Għawdex. Tiġi ċelebrata wkoll fil-Knisja l-Qadima ta' Birkirkara. Fit-tmiem il-quddies kull lokalità jkollha l-marċi tradizzjonali u brijużi filwaqt li fil-għaxija jintlaħaq il-qofol bil-purċissjonijiet. L-assunta tkun iċċelebrata wkoll f'Ħaddingli, l-Imġar u Żebbuġ Għawdex il-ħadd li ġej. Din is-sena ser tiġi ċċelebrata fuq Kemuna b'inizjattiva tal-Kunsill Lokali ta' Għajnsielem. Il-festa f'Kemuna ser tibda tiġi ċċelebrata fis-16 ta' Awwissu. Il-festa ta' Santa Marija hija marbuta wkoll ma' dak li seħħ f'nofs it-tieni Gwerra Dinjija meta fl-1942 propju f'jum il-festa ta' Santa Marija fil-port il-kbir daħal it-tanker Ohio. Min flotta ta' 14 il-bastiment merkantili li telqu lejn Malta bi provvisti u munizzjon f'dik hekk imsejħa Operation Pedestal, kienu biss 5 bastimenti li waslu Malta wara battalja qalila b'attakki minn ajruplani tal-gwerra u sottomarini Ġermaniżi u Taljani. Operation Pedestal kienet meqjusa bħala vitalja għall-għajxin ta' Malta f'dak li baqa' msemmi bħala l-konvoj ta' Santa Marija.